Hekk kif wasal il-miliet wieħed ma jistax jinsa li waslet ukoll il-maratona tal-Istrina li ssir l-għada tal-miliet. Fil-fatt, diversi volontira stempħu lejlet il-miliet ġewwa l-kumpless sportiv Ħall-Kirkop biex ilestu l-aħħar preparamenti għall-maratona. Il-President ta' Malta George Vella żar il-kumpless biex jara l-aħħar proċess ta' ħidma b'Ris l-Istrina u ringrazzja lil ħaddiema x-xogħol kollu li wettqu fl-aħħar ġimgħat. Ħadd ma jimmaġina x'organizzazzjoni enormi għaw wara dan is-setup. Fuq l-iskrin televisions in-nies probabbilment jaraw ovvjament n-nies jagħtu il-pledges u anki nies jirrispondu t-telefons, però l-kobor li għaw u l-ammont u ngħidu dan biex inkun nista' ngħid grazzi kbira ħafna lil kull min kien involut għax hawn mijiet ta' nies li ma jidrux u li jekk ma kienx għax-xogħol tagħhom, ovvjament dan ma jistax jiġri. Waqt li ħafna jkunu taw diversi rigali li qraba u ħbieb tagħhom, l-Istrina li din is-sena għandha tema din is-sena fidejk titlob li wieħed jagħti xi ħaġa żgħira għal dawk inqas ix-xurtjati. Fil-waqt li ninsabu f'dan iż-żmien sabiħ, il-President ta' Malta talab biex wieħed jaħseb ħaddieħor. Dan hekk kif id-dħul kollu jmur għal Malta Community Chest Fund Foundation li tgħin lill-pazjenti bil-kanċer u mard serju ieħor. Il-poplu Malti meta niġu għal ċirkostanzi bħal dawn, jinsa d-differenzi kollha u kif dejjem ngħidu l-qalbira tal-Maltin tulli ruħha f'di solidarjetà. Dan huwa fatt li wieħed irid jirrealizza li minkejja kollox, minkejja d-differenzi kollha li għandna u l-problemi li jista' jkollna, kulħadd jaf li l-mart l għandu kulur, l għandu żmien u lanqas għandu uċuħ. Waqt l-Istrina dawk li jixtiequ jistgħu jingħaqdu wkoll mal-volontira fil-kumpless sportiv li ġie mżejjem b'dekorazzjonijiet tal-miliet. Fost ħafna divertiment, matul il-jum se jkun hemm ukoll spettaklu minn tikka banda. L-Istrina se tkun qed tixxandar fis-26 ta' Diċembru fuq l-istazzjonijiet Maltin inkluż Net Television.